Brillanti single. Kull nar ta' erba' mit-12 ta' frar fid-9 eskwart ta' filgħaxija dejjem fuq One. Ħallum 30 sena f'Malta nħasset Tezziza. Tezziza li kienet fisser li Simon Mifsud u 8 oħra minn sħabu ħallew ħajjithom. Tezziza li fissret li dawn id-disarġil ħarġu b'xaqala u l-ħobża ta' kuljum iżda ma rritornawx lura d-dar. Tlieta frar 1995. Għal-ħabta tal-10:15 bil-lejl instemet esplużjoni madwar Malta. Tanker Eġizzjan Lum il-Farud li kien iddaħħal fit-tarsa ta' Malta biex isirulu numru ta' tiswijiet u manutenzjoni sploda waqt li bolt beda jissaħħan biex jinħal bil-konsegwenza li miegħu saħan pipe li kien jagħti l-fuel. L-esplużjoni kienet tant qawwija li ħażdet lil pajjiżna fis-satra tal-lejl. Fl-istess mument qar minn hekk inħażdet il-ħajja ta' 9 irġiel: George Aquilina, Charles Callus, Mario Hayes, Simon Pisani, Angelo Xiberras, Anthony Vassallo, Paul Seguna, George Wireb u Simon Mifsud. Simon Mifsud kien għandu biss 26 sena u bħala missier kien għadu kif għammet l-bintu. Iltqajna maħu Simon Lawrence fejn irrakkonta li dakinhar filgħodu u flimkien ma' sħabu donnu kienu jafu li kien se jiġri xi ħaġa u li l-ħuħ kienu se jarawh għall-aħħar darba. Konna ġoħanut il-Birgu qegħdin nagħmlu biljard u waqt li qed nilagħbu daħal ħija bil-kelb u kif rajna kulħadd jieqaf u da x'kulħadd kien ħobbu. U isna konna nafu li tal-aħħar da ġiet okkażjoni nieħdu ritratt miegħu dal-ħija bil-kelb għax hija rġajt intqajt miegħu u tlabtu ċavetta biex inbiddel miegħu. Għax konna naħdmu flimkien id-dokjer, jien kont xogħol filgħodu dak il-vapur u daħal fil-għaxija kien ħobbu ta' billej. Meta staqsejnieh x'kien ġara eżattament, Lawrence der mill-ewwel viżibilment kommoss bħal donnu reġgħet infetitlu l-ferita. Kif tidħol dita vera dejja u balla nar. Nies kollox rajt. U kif rajtu l-vapur għaw mhux qiegħed ħija għax ħija kien is-six dog. Kompla jgħid kif daqqa waħda ix-xena parti dik ta' nirien u nies midruba imtliet bil-pulizija u uffiċjali tat-tifi tan-nar. Daw ġejjin pulizija fire engines u ntqajt ma' ħija bil-fire engine ukoll qed jarma għalli ħija rajt qedlu le qedlu ħija mhux fuq dal-vapur qiegħed, qedlu s-six dog qiegħed. Aktar ma beda jgħaddi ħin, aktar bdiet tiżdiedlu l-kurżità kif jista' jkun Simon ma kienx ġie biex jagħti l-għajnuna. Lawrence uħu kienu ntalbu mill-uffiċjali li kienu fuq il-post biex jirrikorru fl-isptar San Luqa għas Simon kien weġġa saqaħ u propju hawn li Lawrence ingħata l-aħbar li sfortunatament ħuh kien ħalla din id-dinja. Intaqa' mal-Ministru ta' dak iż-żmien u fetaħ fajl biex jara da kif rani għalaq lil-fajl hu. Qedlu rġeftħu l-fajl qedlu għax rajt isem ħejja għalli min uħuk. Qedlu dak li għandu salib fuqu. Tani l-aħbar li ħejja wieħed minnhom li miet. Viżibilment emozjonat, Lawrence għalilna li t-telfa ta' ħuħ għadu jħossa sal-lum u anke wara 30 sena għadu ma jistax iniżżilha. Skont Lawrence, dakinhar Simon laqqas suppost kellu jkun hemm. Dakinhar kien hemm xi ħadd għallu trid inbidlu. Għallu inti tmur it-tridok u jiena mmur is-six, ħejja pjaċir għax is-six dok huwa l-bogħod fejn ibidlu, allura hemm kien viċin tar-rak tiegħu. One News isellem il-memorja ta' Simon u dawk kollha tilfu ħajjithom f'dan l-aċċident sfortunat waqt li jwassal kondoljanzi lil qrabathom. Riċentement sar magħruf ukoll li dak iż-żmien Gvern Nazzjonalista ma kienx jagħmel inkjesta pubblika dwar il-każ, bil-konsegwenza li ħafna baqa' mistur. Kien saret biss inkjesta maġisterjali kif tixet in-natura tat-traġedja waqt li esperti mqabbdin biex jaħdmu fuqha kienu saħansitra fetħu kawża kontra l-Gvern biex jitħallsu tax-xogħol li jagħmlu. Il-bastiment traġiku kien eventwalment marra il-barra minn Wied iż-Żurrieq fl-1998 wara 3 snin wieqaf fil-baċir tat-Tarsna. Sal-lum għadu jservi bħala attrazzjoni għad-dilettanti tal-Għadis.